Id-donazzjoni tal-ġisma tal-mejtin għar-riċerka u taħriġ f'Malta teqa' qatt ta' ġenerożità kbira li tajn b'mod dirett għall-avvanz tal-mediċina u l-edukazzjoni tal-professjonisti tas-saħħa. Dan l-att altruistiku jsir f'qafas etiku legali strett li jgarantixxi rispett lejn id-dinjità tal-bniedem u konsens tal-individwu. L-ġisma mogħtija b'donazzjoni jintużaw għal skopijiet edukattivi u xjentifiċi fosthom għall-istudju tal-anatomija, ir-riċerka medika u l-iżvilupp ta' trattamenti u teknoloġiji ġodda li fl-aħħar mill-aħħar iwasslu għal kwalità aħjar tas-servizzi lis-saħħa. F'Malta kull sena jingħataw b'donazzjoni medja ta' madwar 20 kadavru għal dawn l-iskopijiet. Itgħallem fuq il-ġisem propju hija l-aktar ħaġa li tista' tagħti informazzjoni lill persuna li qed titgħallem. Jista' jintuża l diversi affarijiet. L-użu primarju huwa għall-istudenti tal-mediċina, tad-dentistrija u tal-Faculty of Health Sciences biex waqt l-undergraduate courses tagħhom ikunu jistgħu jistudjaw l-anatomija jutilizzaw dawn l-ġisma li jkunu ġew donati. Il-kap tad-Dipartiment tal-Anatomija Chris Zammit qal il-TVM News li grazzi għal dawn id-donazzjonijiet id-Dipartiment seta' jwettaq riċerka li waslet għal riżultati konkreti u meħtieġa fil-waqt li saħaq fuq l-importanza li dan l-att ta' solidarità ma jaqafx. Fid-Dipartiment tagħna u fil-fakultà għamilna hip replacement, device biex isir hip replacement ġdida, device biex isir replacement ġdida. U jekk aħna kull sena għandna 150 student, jekk imqar kull wieħed minnhom jagħmel differenza f'ħajja ta' persuna, inti bli tgħallem hawnhekk ara kemm qed tikber il-ġid li qed jixxerred ma' Malta u għawdex kollha. Issir ukoll riċerka biex jiġu żviluppati teknoloġiji ġodda, device biex isir hip replacement ġdida, device biex isir replacement ġdida. Jiġifieri jintużaw ukoll biex riċerkaturi f'dan id-dipartiment f'din il-fakultà ikunu jistgħu jikkrejaw potenzjalment treatment ġodda għal futur tal-pazjenti. Fl-istess waqt l-istituzzjonijiet involuti għandhom l-obbligu li jitrattaw dawn il-ġisma mogħtija b'donazzjoni bl-ogħla livell ta' rispett u li jiżguraw li t-tfin isir skont ix-xewqat tal-qraba. Jekk persuna għandha l-qabar tal-familja u tixtieq tindefen f'dik il-qabar, bil-qalb kollha aħna nieħdu ħsieb kollox aħna, min m'għandux aħna bħala università għandna l-oqbra tagħna. Min jixtieq jagħmel donazzjoni tal-ġisem tiegħu għall-istudju mediku xjentifiku jista' jimla formola mid-Dipartiment tal-Anatomija fl-Università ta' Malta.